Marija kienet l-ewwel dixxieplu ta' Ġesu. U kienet l-ewwel dixxieplu tiegħu mhux biss għax kienet ommu, imma wkoll għax għażlet brieda sħiħa bil-kapaċitajiet kollha tal-persuna tagħha li timxi skont kif jixtieq Ġesu. Skont kif xtaq Ġesu minnha. U dan għexitu b'mod speċjali fil-mumenti jibsa ta' ħajjitha. Fit-tradizzjoni tal-Knisja nafu li kien hemm dejjem il-qima lejn dawn is-seba' mumenti illi fihom Marija għexet it-tbatija. U bħala Marija tgħix it-tbatija kollha kemm hi li tista' tgħaddi minnha kull minn dakinhar sal-lum. Jekk ikollna nikkontemplaw l-ewwel dolur ta' Marija, niltaqgħu magħha quddiem xmun propju b'Ġesu tarbija fi ħdana. U hawn nistgħu niġbru, nistgħu nikkontemplaw id-tbatijiet kollha li ġarrabhom marbutin mat-trobbija, maċ-ċkunija tat-tarbija tagħha. Kemm tensjoni, kemm tbatija, dawk l-ommijiet li jixtiequ li jkollhom tarbija u ma jirnexxilhomx minħabba raġuni jew oħra. Kemm tensjoni, kemm tbatija dik l-omm li jkollha tarbija imma li jkollha diffikultajiet fit-tqala tagħha, kemm taqtih il-qalb, kemm diffikultajiet, kemm biżgħat, kemm tagħmiet, kemm tuħ ta' qalb. Imma id-tbatija marbuta mat-tarbija ma jiqfux sempliċement mat-twelejt mal-ħlas, imma jkomplu. Min jaf x'għad jiġri minn din it-tarbija. Id-diffikultajiet kollha marbuta mas-saħħa tagħha. Id-diffikultajiet kollha marbuta mal-biża' mill-futur ta' din it-tarbija. Kemm għal dik li hija saħħa fiżika, kif ukoll għal dik li hija saħħa mentali, saħħa psikika ta' din it-tarbija. U llum iktar minn qatt qabel. Jekk ikollna nikkontemplaw it-tieni dolur ta' Marija, it-tieni mument ta' tbatija tagħha, niltaqgħu magħha taħrab ma' Ġuseppi ir-raġel tagħha lejn l-Eġittu. U hawn nistgħu niġbru dawk id-diffikultajiet kollha marbutin mat-teddejt għall-ħajja kemm spiritwali imma wkoll fiżika tat-tarbija tat-tifel jew tat-tifla. Kemm diffikultajiet sakemm din it-tarbija tistabilixxi ruħha b'mod speċjali fiżikament u fis-soċjetà. Kemm problemi, kemm ħsibijiet sakemm tibda l-iskola, kemm diffikultajiet sa x'ħin dik l-omm tkun ċerta li b'xi mod jew bieħor din it-tifla dan it-tifel huma aċċettati minn sħaba mis-soċjetà. Kemm problemi, kemm ħsibijiet, kemm lieli mingħajr irqad tgħaddilhom anki ta' dak it-tifel jew ta' dik it-tifla anki fit-tfulija tagħhom. Imma din il-preokkupazzjoni tikber mat-tielet dolur ta' Marija. Meta Marija titlef lil Ġesu adolescenti. U anki l-omm sa ċertu punt trid titgħallem titlef lil dan bina adolescenti, lil din binta adolescenti. Fl-adolescenza it-tifel jew it-tifla joħorġu, jitbedu mill-ħdan, mis-sikurezza tal-familja u jibdew preokkupazzjonijiet wisq ikbar tant illi nibdew ngħidu l-uġieħ tal-qalb u ħafna qar u ħafna ikbar mill-uġieħ tal-ġisem. Kemm dbatija, dbati dik l-omm għall-inċertezzi li toħloq l-adolescenza ta' bina jew ta' binta, il-ħbiberiji u x'juża jew x'tuża sustanzi illi jistgħu jagħmlu ħsara
lil dan it-tifel jew il din it-tifla. Id-diffikultajiet marbuta mal-futur akademiku, jekk timxix il-qudiem jew le, jekk jimxix il-qudiem jew le fl-iskola, l-università, dak kollu li hu marbut maż-żożija, mal-adolescenza. U Marija tkompli fil-mixja tagħha umana u fil-mixja tagħha wara Ġesu. Bħalma kulhom tkompli taffaċċja il-challenges, il-diffikultajiet, l-sfidi li ġej bit-trobbija. U nsibu lil Marija fir-raba' dolur tiltaqa' ma' bina fit-triq tal-Kalvarju. Kemm mumenti ma' wliedna żgħażagħ jew fit-tarġa fl-għadba tal-ħajja adulta, kemm mumenti ta' diffikultà jgħaddu minnhom, kemm dubji, kemm ħsibijiet jiġu dik l-om li kieku tixtieq tinfet fil-qalb u fil-moħħ ta' dak iż-żagħżugħ, ta' dak it-tifel jew it-tifla tagħha adulti, imma ma tistax għax ma jippermettulix. Kemm diffikultajiet fil-ħajja adulta, fil-bidu tal-ħajja adulta, marbutin ma' relazzjoni ta' żwieġ, relazzjoni ma' persuna oħra, diffikultajiet marbutin ma' djon li t-tfal tagħna jridu jieħdu, iż-żgħażagħ tagħna l-adulti tagħna jridu jieħdu biex jibdew il-ħajja tagħhom. Kemm dubji u diffikultajiet u beżgħat ikun hemm marbuta, ikollha dik l-om marbutin ma' żwieġ, ma' familja ġdida li t-tifel jew it-tifla tagħha qegħdin jibdew. Dawn nistgħu norbtuhom kollha kemm huma mal-laqgħa ta' Marija ma' Ġesu u tira l-Kalvarju. Il-ħames dolur li ġarrab Marija meta issib ruħha taħt is-salib ta' bina li qiegħed ibati, qiegħed imut. Issib ruħha helpless, mingħajr il-possibilità li tgħinu, mingħajr il-kapaċità li tagħmel xi ħaġa, sempliċement tassisti għad-tbatija ta' bina. Kemm tbatijiet ta' dan it-tejb iġarbu l-ommijiet anki fil-ħajja adulta ta' wliedhom. Meta jarawhom b'wiċċhom imnikket, jarawhom b'moħħhom imtaqqal, jarawhom b'qalbhom kibja, b'qalbhom imwera, b'qalbhom illi ma tafx kif se taffronta d-diffikultà illi qegħdin jaffaċċjaw fil-mument attwali ta' ħajjithom. Mod speċjali n-nanniet kemm ibatu meta jaraw lil ġenituri inkwetati minħabba l-ulied. Huma kollha tbatijiet illi l-om iġġarra u li Marija ġarbet fil-ħajja tagħha ma' bina Ġesu. Imma dawn it-tbatijiet ikomplu. Is-sitt dolur ta' Marija, Marija li fiħdana tilqa lil bina Ġesu mejjed. Kemm ommijiet jilqgħu fiħdanhom mhux biss lil binhom jew lil binthom fil-mewt fiżika tagħhom, kemm ħrief imutu qabel in-naċ anki fi żmienna minħabba elf problema u diffikultà. Imma mhux biss kemm ommijiet jassistu għal mewt spiritwali jew mewt psikoloġika ta' wliedhom, kemm ommijiet jinkwetaw għax uliedhom adulti m'għadhomx jemmnu telqu għal kollox lil Alla, u kemm ommijiet jinkwetaw għaliex uliedhom adulti spiċċaw kważi ħajjejn mejtejn minflok jgħixu ħajja li ttajjar il-ħajja, ħajja pożittiva, dawn isibu ruħhom f'sitwazzjonijiet fejn jgħixu fid-dwejja, fin-nikel, fil-problemi, fid-diffikultajiet, biqtuħ ta' qalb. Imma wkoll l-ommijiet jaslu biex iġarbu anki l-esperjenza tal-aħħar dolur ta' Marija. Id-dolur tagħha meta tara lil Ġesu jgħib minn qudiema, meta Ġesu jiġi mitfun mejjed. Kemm ommijiet ukoll jgħixu din l-esperjenza diffiċli, din l-esperjenza terribbli li jridu jitfnu, li jridu jaraw lil binhom jew lil binthom imutu qabilhom u jgħibu minn din id-dinja mhux b'mod li huma kienu jistennew, imma ħafna qabel ma huma ħasbu li se tiġri xi ħaġa traġika bħal din. Dawn id-doluri kollha
nistgħu nsibuhom fil-persuna ta' Marija. Però ejjew nagħmlu mistoqsija u nikkonkludu bir-risposta għal din il-mistoqsija. Kif għexet dawn it-tbatijiet Marija? Kif irnexxilha tgħaddi minn dawn il-widien imwera tal-ħajja? X'kien li żamm lil Marija? X'kien li ta' l-qawwa u l-għajnuna biex taffaċċja dawn is-sitwazzjonijiet li ħafna drabi aħna wkoll l-ommijiet jaffaċċjaw fil-ħajja tagħhom. L-ewwel qabel kollox ta' min jirrifletti ftit illi d-duluri ta' Marija, l-uġieħ ta' Marija qatt ma kien egoistiku. Jekk tirriflettu ftit is-seba' duluri kollha kemm huma, it-tbatija ta' Marija ikkaġunata, ikkawżata minħabba f'bina Ġesu. Tbatija ġeneruża, tbatija li tiġi mill-imħabba, mhix tbatija egoistika, imma tbatija meta tara lil xi ħadd ieħor li jitħobb għaddej mit-tbatija. U din diġà hija talima kbira lina lkoll. It-tbatija tal-Kristjan, it-tbatija tan-Nisrani, għandha kemm jista' jkun tiqaftejt fuq il-persuna tagħna nfusna. Għandna kemm jista' jkun niffukaw fuq it-tbatija tal-oħrajn, fuq l-uġieħ tal-oħrajn. It-tbatija tad-dixxiplu ta' Ġesu. Iva, tieqaf għal ftejt fuq dak li jiġri lilna, fuq dak li jiġri l-qalb tiegħi, it-tbatija li tiġri lili, it-tbatija marbuta mad-diffikultà fiżika jew psikoloġika tiegħi. Imma t-tbatija ta' Marija u t-tbatija tan-Nisrani trid kemm jista' jkun tkun iffukata fuq it-tbatija tal-ieħor. Għaliex? Għax hija tbatija mibnija fuq relazzjoni ġeneruża, fuq il-karità, fuq l-imħabba. Mhix xi ħaġa li tista' tgħinna jekk aħna nieqfu nikkompatixxu lilna nfusna. Mhix xi ħaġa li tista' tgħinna jekk aħna nieqfu niffukaw fuq it-tbatija tagħna u nistqarru kemm aħna msieken u nippruvaw nagħmluha ta' msieken b'tali mod li ħadd ieħor jikkumpatina, b'tali mod li ħadd ieħor tiġi ħniena minna. Mhix tbatija li tista' tgħinna la spiritwalment u lanqas psikoloġikament u inqas fiżikament. It-tbatija tan-Nisrani għandha tkun kemm jista' jkun iffukata fuq l-ieħor u fuq l-oħra, fuq dak li għaddej minnu l-ieħor, fuq dak li għaddejja minnu l-oħra. B'tali mod li naraw il-mulej kif qiegħed isejħilna biex ngħinu lil dak jew lil dejk. U meta ma ngħinux bħal Marija, ma' Marija, inkunu preżenti, nassistu sal-aħħar mument, sakemm bina Ġesu jgħib minn fuq wiċċ l-art bit-tama li jqum bit-tama tal-qawmien. Allura dan hu l-ewwel mod li tgħaddilna Marija, li tgħallimna Marija, li rridu nieħdu magħna llejla. Imma hemm mod ieħor importanti ħafna li Marija tgħallimna. Ma ninsewx li fil-bidunet ta' ħajjitha Marija tistqar lill-anġlu hawn il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Din il-kapaċità ta' Marija illi taċċetta li taqqat ir-rida tagħha mar-rida ta' Alla. Din il-kapaċità li ħafna drabi għalina insibuha daqshekk diffiċli, daqshekk kiebsa, daqshekk tqila. Din il-kapaċità ta' Marija bil-qawwa tal-Ispirtu talla li kien fija. Jalla tgħaddi għandna l-koll il-lejla u ngħidulu lil Alla kif qalet Marija u magħha hawnhekk il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Meta aħna naċċettaw, meta aħna nilqgħu, mhux biss il-kelma tal-Alla kif inhi miktuba, mhux biss is-sejħat li għamlilna l-mulej permezz tal-kelma tiegħu fl-Iskrittura, imma meta nilqgħu il-kelma tiegħu illi jew jibatilna li jew jagħtina ħajja fl-esperjenzi li aħna ngħaddu minnhom. Il-mod ta' kif nirreaġixxu għall-istorja tagħna, għall-esperjenzi ta' ħajjitna u għall-esperjenzi ta' dawk li nħobbu. Aħna wkoll il-lejla ma' Marija rridu ngħidu hawnhekk il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Jalla
din iċ-ċelebrazzjoni li ser nagħmlu, dan il-pellegrinaġġ li ser nimxu fit-toroq tagħna, Jalla jħalli fina dawn iż-żewġ attitudnijiet ta' Marija. L-ewwel qabel kollox, niffukaw iktar fuq id-tbatija ta' ħaddieħor, fuq id-tbatija tan-nies ta' madwarna biex nippruvaw ngħinuhom, inħobbuhom, kif kienet fl-aħħar mill-aħħar id-tbatija ta' Marija, iffukata kollha kemm hi fuq bina Ġesu. U t-tieni, lil mulej, anki jekk bit-tbatija, anki jekk biġlieda fil-qalb tagħna, anki jekk mhux faċli, lil mulej nidraw, nitalmu ngħidulu hawnhej il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. L-omelija tal-Isqof ta' Għawdex